Fl-Imsida għandu jsir park b'madwar 2000 siġra. Din hija l-proposta li qed tagħmel il-Kamra tal-Periti bilan li minflok il-proġett kontroversjali tal-flyover isir park bis-siġar u jitnaqqas it-traffiku f'din iż-żona. Il-Kamra tal-Periti qed tgħid li dan il-proġett jieħu inqas ħin biex isir, ma jiswix aktar flus u fuq kollox jagħti iktar arja nadifa, xi ħaġa li din iż-żona għandha bżonn. Il-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzuto spjega mat-Times li lura fl-2020 kien esprima t-tħassib tal-Kamra għal dan il-proġett, però huma qatt ma kienu konsultati. Dan minkejja li esprimew ix-xewqa li jkunu involuti professjonalment bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni u minkejja li kienu werew li xtaqu jiltaqgħu mal-awtoritajiet biex jaqsmu l-idejat tagħhom. Din ix-xewqa ma ntlaqatx. Pizzuto qal ukoll li l-Kamra tal-Periti kienet infurmat anke lill-Ministru tat-Toroq Chris Bonet dwar il-pjanijiet tagħhom. Madankollu qatt ma kellhom l-opportunità biex jippreżentaw din il-proposta għaċ-ċentru tal-Imsida. Il-Kamra qed tinsisti li din il-proposta toffri soluzzjoni iżbaħ li ssolvi aħjar il-problema ta' traffiku e kif il-flyover sempliċement se tkun qed tmexxi t-traffiku għal x'imkien ieħor. Barra minn hekk huma qed jipproponu li triq Mikiel Anton Vassalli tingħalaq għal karozzi u jkunu jistgħu jaċċessaw din it-triq it-taxis biss u s-servizz ta' trasport pubbliku. Dan wassal ukoll biex l-skate park ikun jista' jikber. Il-Perit Pizzuto qal li l-awtoritajiet għadhom fiċ-ċans li jbidlu id-direzzjoni bli waqfu l-pjanijiet tal-flyover tal-Imsida u jimplementaw dan il-proġett li jista' jsir fi żmien iqsar u li kapaċi iħaddar il-qalba tal-Imsida. Għalkemm min-naħa tagħhom Infrastructure Malta qalu li issa u tard wisq biex isir dan it-tibdil.